Is-sagrifiċċju ta' l-Ewkaristija. Il-Qudiesa hija ġrajja li fiha Alla jikkonferma l-patt tiegħu li jagħmel magħna u jikkonferma wkoll li aħna wliedu. Kemm il-darba kantajna jew għedna l-kliem ħaruf ta' Alla matul il-Qudiesa u kemm il-darba rajna lis-saċerdot jolli l-ostja maqsuma u jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf huwa Kristu. Dan huwa fatt. U fatt li tant rajnieh li ftit li xejn nagħtuh l-importanza li tixraqlu. Ġesu huwa aktar. Ġesu huwa Mulej, huwa Alla, Salvatur, Messija, Sultan, Saċerdot, Profeta u il-ħaruf. Dan kollu nafuh, iżda għad notajna xi ħaġa. Innutaw li waħda minn dawn il-kelmiet hija differenti mill-oħrajn. L-ewwel seba' Mulej, Alla, Salvatur, Messija, Sultan, Saċerdot, Profeta huma kollha titoli li bihom nindirizzaw lill-bniedem Alla. Titoli ta' dinjità, ta' erf, seta' u stat soċjali. Iżda il-kelma ħaruf hija differenti. Ejjew ninsew it-tifsiriet simboliċi li nġemgħu tul 2000 sena u nippretendu li qed nisimgħu għall-ewwel darba din il-frażi. Ġesu huwa l-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf mhux xi annimal li jiġbed ammirazzjoni jew interess. La huwa msemmi għall-intelliġenza tiegħu, la huwa b'saħħtu u lanqas huwa attraenti. Hemm annimali oħra li huma aktar deni li xxebbaħhom ma' Kristu. Pereżempju, l-iljun ta' Ġuda. L-iljun huwa majestuż b'saħħtu jaħkem fuq kulħadd, ħadd ma jagħmel l-arja miegħu. Iżda l-iljun ta' Ġuda jissemma darba fl-Apokalissi waqt li l-ħaruf jiddomina fir-rab tal-ġdida. Jekk ridu nesperjenzaw ngħixu l-Qudiesa bħala l-ġenna fuq l-art, irridu nkunu nafu aktar. Irridu nkunu nafu x'inhu l-ħaruf. Għaliex insejħu l-Kristu il-ħaruf. Allura irridu morru ħafna lura fl-istorja. F'Iżrael fl-antik il-ħaruf kien dejjem identifikat mas-sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju tal-annimal kien wieħed mill-eqdem mod ta' qima mogħtija l-Alla. Ftakru f'Kajin u Abel. Fil-Ġenesi offerti ta' ħruq fi żmien Noè, Abram, Ġakob. Iżda l-attenzjoni tagħna taqal aktar fuq is-sagrifiċċju ta' Melkisedek u dak ta' Abram. Melkisedek huwa l-ewwel saċerdot li jissemma fl-Iskrittura u ħafna huma dawk li qisuh bħala figura ta' Ġesu Kristu. Huwa kien saċerdot u sultan. Dawn il-missjonijiet il-qudiem ikunu applikati għal Kristu. Il-Ġenesi jgħidilna li Melkisedek kien sultan ta' Salem, art li l-qudiem kellha tkun magħrufa bħala Ġerusalem, il-belt tal-paċi, Salm 76. Ġesu għad ikun sultan ta' Ġerusalem tas-sema u wkoll bħal Melkisedek ikun prinċep tal-paċi. L-aħħar dettal importanti ħafna dwar Melkisedek huwa l-fatt li s-sagrifiċċju tiegħu ma kienx ħruq tal-annimali, iżda huwa offra ħobs u mbid kif kellu jagħmel Kristu fl-aħħar igla meta waqqaf l-Ewkaristija. Abram reġa' żar il-Salem ftit ta' snin wara meta Alla talbu joffri l-ibnu Iżak bħala sagrifiċċju. Dan kien fl-art ta' Morija. Interessanti li skont it-tieni ktieb tal-Kronaki, l-olja ta' Morija fejn kellu jissagrifika l-ibnu Abram huwa l-istess lok post fejn il-qudiem kellu jinbena t-tempju ta' Ġerusalem. L-Iżraeliti hawn jiftakru fil-weda li għamel Alla lill-Abram li jagħmlu missier ta' ġens kbir għax kienu bdieħ. Tantu hekk minn Abram
اسمه صار أبراام.